Il-Prim Ministru Joseph Muscat irrifjuta li jgħid x'ir-riżultati kiseb pajjiżna minn laqgħa urġenti li saret fi Brussell dwar l-immigrazzjoni. Il-laqgħa li saret aktar kmieni din il-ġimgħa kellha l-immigrazzjoni bħala suġġett ewlieni għad-diskussjoni u dan b'mod partikolari wara l-kwistjoni tal-bastiment Diċotto li għal sħaħ ma tħallix jiżbarka fl-Italja. Meta kien qed jitkellem f'intervista mxandra fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista One, il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma l-intenzjoni tiegħu li ma jgħidx x'ħareġ minn din il-laqgħa. U anke meta kien hemm laqgħa issa dil-ġimgħa fi Brussell fejn iddiskutiet din l-ixxu tal-immigrazzjoni, jien ma nistax u m'għandix noqgħod ngħid x'intqal. Muscat qal li ma jistax jgħid x'intqal għax inkella jkun qed imur kontra l-ispirtu tar-rappreżentanti ta' Malta li attendew il-laqgħa u xi ftehmu mal-partijiet Ewropej l-oħra. Imma opinjonisti li tkellmu ma' Net News wara l-intervista li saret ma' Joseph Muscat interpretaw il-kummenti tiegħu bħala konferma tal-falliment li pajjiżna jirnexxielu jikkonvinċi lill-Unjoni Ewropea biex ikollha sehem ikbar fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Fil-jiem li għaddew f'Malta ddaħlu 100 immigrant. Dan il-grupp illi wasal abbord il-Patrol Boat tal-Forzi Armati ta' Malta P-52 kien it-tielet każ ta' immigranti li waslu Malta fi ftit jiem hekk kif qablu daħlu żewġ gruppi oħra ta' 61 persuna u ta' 35 persuna. Apparti dawn il-madwar 200 immigranti irregolari li ddaħlu Malta f'ġimgħa waħda biss, pajjiżna għadu qed iżomm ukoll parti mill-immigranti li kienu daħlu Malta f'Ġunju li għadda abbord il-bastiment Lifeline u dan wara li l-Gvern Taljan baqa' maħax l-ammont ta' immigranti li kien qal li se jieħu minn pajjiżna.